Tini qari huwa neħut mill-ewwel epistola ta' Ġwanni, kapitlu 2, ħanaqraw minn vers 15 sa vers 17. Ġwanni kiteb din l-epistola fi xjuħitu probabbilment minn Efesu, fejn qatt l-aħħar snin ta' ħajtu. Ittra miktuba bozza paternali, imħabba ta' missier lejlu l-ispirituali tiegħu. Fil-fatt insibu ħafna termini bħal tfal ċkejknin eżis u anka tfal ċkejknin tiegħi. Sintendi Ġwanni nafu li jikteb ukoll bi stil partikolari. Juża ħafna drabi lingwaġġ estrem. M'hemmx triq tan-nofs għal Ġwanni m'hemmx griż jew abjad jew iswed. Tagħmel ħanaqraw kapitlu 2 minn vers 15 sa 17. Tħobbux id-dinja, lanqas il-ħwejjeġ fid-dinja. Jekk xi ħadd iħobb id-dinja, l-imħabba tal-missier mhix fih. Għax kull ma hu fid-dinja, il-lebliba tal-laħam u l-lebliba tal-għajnejn u l-kburija faħħarija tal-ħajja mhumiex mill-missier iżda hu mid-dinja. U d-dinja qed tgħaddi u l-leblibiet tagħha wkoll. Imma min jagħmel ir-rida t'Alla jibqa' l dejjem. Torna. Għal-qawwa kbira u majstuża tiegħek muli Alla nfaħruk u nadurawk. Dik l-istess qawwa li inti biha ħlaqt id-dinja, ħlaqt l-univers, ħlaqt dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Ħlaqt il-bniedem meravilja fih innifsu muli għaliex magħmul fuq ġbija tiegħek. Infaħruk u nirringrazzjawk għaliex ukoll inti tajtna ħajja ġdida. Għamiltna ħolqien ġdid. Aħna konna mejtin fid-dnubietna u tajtna l-ħajja fi bnek Ġesu. Nirringrazzjak ukoll talli bil-fidi u bil-grazzja aħna nvinċu fuq id-dinja. Nirringrazzjak ta' kemm il-darba inti tkellimna permezz tal-kelma tiegħek, dik il-kelma li tfarraġna, il-kelma li tallimna, il-kelma li tinkoraġġina, li tigwidana. Daladu wkoll nixtieq nitolbok missier biex tkompli tkellimna permezz tal-kelma tiegħek. Nitolbu lilek Spiritu Qaddis għall-unzjoni tiegħek, għad-dilka tiegħek, mhux biss fuq li ħanitkellem imma fuq dawħut il ħajsemgħu. Mingħajr l-unzjoni tiegħek il-kliem tagħna jisfa bla saħħa, bla qawwa, ma jasalx fejn għandu jasal. Ma jbiddilniex kif tixtieq inti mulej. U għalhekk induru lejk anke dalgħodu. Ħatkun preżenti fostna bil-qawwa tiegħek, bil-preżenza attiva tal-Ispirtu tiegħek f'kull wieħed u waħda minna hawnhekk. Sabiex kelmtek tagħmel il-frott fina l-koll. U dan il-frott ikun għall-akbar sebħ u glorja tiegħek missier. Amen. Illum ħanifukaw fuq l-ewwel 3 kelmiet ta' dan il-vers li qrajna. Tħobbux id-dinja. U s-suġġett huwa għaliex m'għandniex nħobbu d-dinja. U qabel ma nsemmilkom numru ta' raġunijiet għala aħna bħala Kristjani m'għandniex inħobbu d-dinja, irridu l-ewwel nett nispjegaw ħanifhmu sew. Hawnhekk xi tfisser il-kelma dinja. Alright, ħalli niċċarawha għax hija importanti li niċċarawha. Fil-Patt il-ġdid il-kelma dinja hi użata b'tifsiriet diversi. Alright, ġieli tfisser il-pjaneta li fuq nabitaw, ġieli l-univers kollu, ġieli l-abitanti tad-dinja n-nies kollha, u wkoll ġieli l-imġiba midimba tal-midimbin. Alright, Ġwanni fil-fattu l-awtur li aktar juża din il-kelma, dan it-terminu, id-dinja. U interessanti kif, per eżempju, f'pass wieħed, f'kapitlu 12 tal-Evanġelu ta' Ġwanni, dil-kelma tintuża b'referenza għal ħolqien, vers 5, għall-art, vers 11, għall-umanità in ġenerali, vers 6, u għall-mentalità midimba ta' nies mitlufa, vers 14. Ir-regola hija illi t-tifsira aħna nġibuha dejjem mill-kuntest dirett. Bekk, tifhem x'tip ta' dinja jirreferi għaliha l-awtur. Mill-kuntest immedjat.
Ok, mela allura mistoqsija li f'dal passaġġ x'inhi d-dinja li ma rridux inħobbu. All right? Hija dik is-sistema antikristjana organizzata kontra Alla. Id-dinja hawnhekk hija is-soċjetà, il-kultura, l-ordni preżenti apparti minn Alla u f'oppożizzjoni lejh. Hija saltna b'Satana bħala sultan li qed jigverna, li qed imexxiha u jiddiriġiha kontra Alla u kontra l-poplu tiegħu. Jiġifieri d-dinja hawnhekk hija dak kollu li ma jirrikonoxxix lil Alla u li m'għandux imħabba lejh. Hawnhekk id-dinja kull ma huwa oppost kontra il-valuri, l-standards u l-liġijiet ta' Alla. Jiġifieri hija kull persuna, hija kull ħaġa, kull grupp, kull attitudni li tippromuovi d-dnub u l-immoralità. Hawnhekk hekk tfisser id-dinja. Tajjeb ħalli nkunu ċari għal xiex qed nirreferu. Mela ħan ikkunsidraw 8 raġunijiet għala m'għandniex inħobbu din-dinja. 8 raġunijiet. L-ewwel waħda qudiemna qiegħda ċara daqs il-kristall. Orajt hija waħda mill-iktar sempliċi u importanti. Għaliex Alla jikmandana? X'għajdilna x'qalilna tħobbux id-dinja. Kmand ċar u tont. Mhux biżżejjed għalik dan kieku? Mhux biżżejjed li Alla jikmandak tagħmel xi ħaġa biex inti tagħmilha? Jekk tħobb il-mulej, jekk vera esperjenzajt il-konverżjoni u qed tesperjenza l-konverżjoni f'ħajtek, jekk l-imħabba ta' Kristu tferret f'qalbek permezz tal-Ispiritu Santu, allura ma tixtieqx toġbu, ma tixtieqx tħobbu, ma tixtieqx tobdih, ma tixtieqx tkun xi ħadd li ġurnata wara ġurnata bl-għajnuna tiegħu turih dik l-imħabba b'lealtà u bidjenza għall kmand tiegħu. Mela hawn l-ewwel raġuni għala jiena u inti m'għandniex inħobbu d-dinja għax Alla hekk jikmandana. It-tieni tħobbux id-dinja għaliex id-dinja hija dinja li tobodna. Ġesu għal-innek fi Ġwanni 15, jekk id-dinja tobodkom, tafu li badet li qabilkom. Kieku kontu tad-dinja, id-dinja kienet tħobb lil tagħha stess. Immax mintomx tad-dinja, iżda jiena żiltkom il-barra mid-dinja, minħabba fek id-dinja tobodkom. Tafu għaliex id-dinja tobodna? Għaliex aħna talmu lej Ġesu. Badet lilu u ħadobod lil daw kollha li huma tiegħu, lil daw kollha li jħobbuh, ħatobod lil daw kollha li qed isiru jixbħuh, li jirrappreżentawh, li jxandruh. Il daw kollha bħalma badet lilu id-dinja ħatobodhom. Għaliex tobodhom id-dinja anke Ġwanni jgħidilna raġuni oħra. Fl-epistola, fl-istess epistola, kapitlu 3, jagħtina tweġiba. Jgħidilna għall-istess raġuni li Kajjin bat lil ħu Ħabel u qatlu. U jgħidilnek. U għala qatlu għax l-azzjonijiet tiegħu kienu ħżiena imma l-opri ta' ħuh ġusti. Il-ħajja tajba tagħna tikkundanna l-opri ħżiena tal-mitlufin. Il-verità tagħna tikxef l-errur tagħhom. Id-dawl tagħna jdawwal id-dlam li jinsabu fih. Il-qdusija tagħna tiddikjara d-depravità tagħhom. Ħajjitna volja mhix perfetta, ħadd iġġudika ħajjithom u tixlihom biħtija quddiem Alla. Aktar ma nħobbu nonoraw lil Alla, aktar ħanesponu il-ħażen u nuqqas ta' mħabba li l-mitlufin għandhom li Alla. Aktar ma nikxfu l-ħażen ta' dawn li disprezzaw l-Alla, aktar ħajoboduna. Għalhekk id-dinja tobodna l-aħwa u timmeraviljawx b'dan. Qed tkunux ixxokjati jew sorpriżi li d-dinja tobodkom għax batet lilu. U għaliex l-emil tagħna huma ġusti u l-opri tagħhom huma ħżiena. U allura int ħadħobb lil din-dinja li tant tobodok. Tagħmel sens li tagħti qalbek
tagħti il-ħin tiegħek, tagħti l-enerġija tiegħek, qed investi t-talenti tiegħek lil dinja li lilek tiddisprezzak u tobodok mibeda kbira. Tagħmel sens ma naħsibx, veru jew le, li tħobb il-dinja li tant tobodok. L-aħwa d-dinja tobodna. Id-dinja bħal Ġuda kull darba li tersaq lejk biex tbusek tagħmel dan biex titradik. Tagħmel dan biex titradik. Mela tħobbux id-dinja. Ukoll it-tielet ħaġa, tħobbux id-dinja għax hija dinja li tiskoraġġixxi. M'għandniex il-ħin, però kieku nħarsu lura fl-istorja, naraw kif id-dinja dejjem skoraġġiet in-nies tagħha. Studju fejn nifsu dak. Anka l-iskrittura mimlija b'eżempji ta' dan. Insemmilkom wieħed biss. All right? Ftakru kif fi ktieb ta' Nehemija meta reġgħu bdew jibnu l-belt u bdew jibnu swar, il-ġnus ta' mad-dawra x'għamlu min kollox biex jiskoraġġuhom. Eżempju wieħed. Dinja li tiskoraġġixxi n-nies tagħha. Mela, jekk kif nittama li qed tagħmlu, qed tippruvaw tgħixu ħajja li tonora lil Alla, qed tippruvaw tgħixu ħajja li tobduh, ħajja qaddisa, tistennix li d-dinja ħad titrattak b'xi mod differenti lilek għax in speċjali. All right, it-trattament tad-dinja u dan lejk fil-konfront tiegħek ħadd jipprova tiskuraġġik, twafqek, timpedixxi milli inti tkompli tħobb id-dinja, tħobb il-Alla. All right, ħadd tagħmel minn kollox id-dinja, ħadd tipprova tirredikolak twaqqak kaċċajt, ħadd tipprova tmaqdrek, ħadd tipprova tinsulentak, tippersegwitak u dan kollu tagħmlu biħsieb biex taqtalek qalbek ħalli inti tieqaf u ma tkomplix tgħix għal Kristu. Tieqaf milli sservih, tieqaf milli xxandru. Fedelta u qlubija l-aħwa. Ħarsa madwarna, all right, lejn is-soċjetà ta' madwarna ma narawx affarijiet sbieħ vera. Nisemgħu l-aħbarijiet u kieku tajt dan żgur qiegħed hemm għalfejn biex jiskoraġġik, biex jaqtalek qalbek, biex intajt marel li fiex wasanna. Dejjem il-ħażin għall-ar, ġurnata għar minn oħra kien ħarsu lejn dak li qed jiġri. Però l-aħwa m'għandniex inkunu skoraġġuti. Il-Kristjan m'għandux ikun skoraġġut mid-dinja. Għaliex aħna għandna l-Alla bħala l-porzjon tagħna. Għandna l-Kristu bħala s-Salvatur tagħna. Għandna l-Ispiritu Santu bħala l-Parakliku dak illi farraġna f'kull sitwazzjoni. Aħna bħala Kristjani għandna l-ġenna bħala l-wirt tagħna. Għandna l-anġli bħala l-assisa tagħna. Il-ħwejjeġ kollha Alla poġġihom taħt saqajna. Mela ma jkun qatt li jiena u inti bħala Kristjani nħallu d-dinja tiskoraġġina. Il-mulej fi Ġwanni 16 qal innek, fid-dinja għandkom it-tribulazzjoni u fost dan għandkom l-iskoraġġiment. Iżda għamlu kuraġġ, okay? Għamlu kuraġġ, tkunu skoraġġuti bil-maqlub, għamlu kuraġġ. Jien qelibt id-dinja. All right, tkunux skoraġġuti. Mela ma rridux inħobbu d-dinja wkoll għaliex id-dinja minn dejjem kienet għada u ħatibqa' dinja midimba li tiskoraġġixxi l-Lulli talla ħalli tberdilhom l-imħabba tagħhom lejn Kristu. Ir-raba, tħobbux id-dinja, jew nistgħu ngħidu wkoll li jifqu d-dinja, l-istess traduzzjoni tagħmel sens. Tħobbux id-dinja mela wkoll għaliex hija dinja mimlija nases. Kull pass li Kristjan jagħmel, id-dinja ħad tifrixlu xibka. Xibka ma' triq biex taqbdu fiha, biex titrappolaf taqbdu fiha, tonsoblu xi nassa. Tafu l-iskop ta' nassa anka fid-dinja tal-annimali x'inhi biex taqbad, ixxekkel, tneħħi l-libertà. Hemm diversi tipi ta' nases, mhux hekk jew le, skont l-annimal li wieħed irid jaqbad, vera? Però kollha huma maħsuba biex jaqbduh l-annimal. Kollha kemm huma jikkawżaw ħsara serja l-annimal, jekk mhux feriti anka gravi u fatali. ċertu nases joqtluh l-annimal. Anki fid-dinja aħna għandna diversi nases.
u d-dinja tużhom biex bihom taqbad lill-Kristjan u tferih tagħmillu l-ħsara. Issa tafu li xi nases mhumiex daqshekk ovvji. Għall-annimal, l-annimal jersaq lejhom mhux jara biss il-lixka. Vera, ma jarax in-nassa kollha kemm hi, il-lixka li qegħdem biex tattirah, biex tiġbdu l-lixka adattata għalih. Hekk ukoll aħna l-aħwa spiss jiġri lilna. L-għadu ta' ruħna spiss jikkopera mal-fdal ta' dnub fina u jpoġġilna dik il-lixka partikolari li lili u lilek tattirana bħala persuni. Dik ix-xi ħaġa li tolqot lilek li kif inti ħatara ħadd inġibed leha, ħatersaq leha, anke jekk tkun il-bogħod. Alright, u tinsewx li d-dinja bħal is-sit tagħha Satana kapaċi titravesti ruħha bħal anġlu tad-dawl. D-dinja tinħeba u turik biss dik il-lixka. Ħansemmilkom fuq, okay, mingħajr ma nitlu f'ħafna dettall. Numru ta' nases illi rridu noqogħdu attenti li ma nsibux ruħna maqbudin minnhom. Sintendi, mhux in-nases kollha li ħansemmi huma ta' periklu u teddida għal kull Kristjan. Alright, irridu noqogħdu attenti però għalihom kollha. Tajjeb għaliex kollha għandhom il-potenzjal li lilek jaqbduk. Però xi nases, okay, u xi wħud minn aħna aktar ħanajtek vulnerabbli għal dik in-nassa mhux għall-oħra. Qed tifhmu bħall-annimali iktar tiġbdu b'dik il-lixka u mhux b'oħra anke aħna. Alright, minn daw il-nases li ħansemmi mhux bil-forsi joqtuna kollha, noqogħdu attenti għalihom. Però rridu noqogħdu iktar attenti għal dik in-nassa u dawk in-nases li lilna iktar jattirawna, iktar jiġbduna. U għaliex? Għax aħna differenti minn xulxin, mhux hekk? Għandna gosti differenti minn xulxin. Aħna nirrilassaw b'modi differenti minn xulxin. Nieħdu pjaċir b'affarijiet differenti minn xulxin. Ta' allura irridu nassu li nfusna b'mod personali kontra dik in-nassa dawk in-nases li ħajattiraw lilna b'mod personali. Insemmu l-sports, nibdew bl-sports. Kwalunkwe tip ta' sports, skont joġob l-individwu. Jiġifieri l-involviment tiegħek direttament jew anke bħala spettatur f'xi tip ta' sports, anke bħala supporter. Alright, f'xi sport partikolari. Inti hu gost dak l-isport, tipparteċipa fih jew anke segwih, alright, u ħadkun attirat lejh. Ma fiha xejn ħażin hekk tibda, però mbagħad jekk ma toqgħodx attent x'ħajamillek dan ħajisraqlek il-biċċa l-kbira mill-ħin tiegħek. Ħin li kieku ma ħlejtux fil-parteċipazzjoni jew billi segwi dak l-isport kont tista' tużah mod aħjar għal ġid spiritwali tiegħek jew għas-servizz tiegħek fl-għalqa u fis-sadna tal-mulej. Il-ħbiberiji, relazzjonijiet, okay? Nies li nqattaw ħin sostanzjali magħhom. Ġieli aħna ma nażluhomx, jiena fil-kollegi fuq ix-xogħol jew nies oħrajn, issipruha hemmhekk. L-iskola m'għandekx għażla ma' ċertu nies. Jekk inżagħżuha attent għax ġieli l-boyfriend ġdid jew l-girlfriend ġdida. Jista' jkun nassa għalik. Jista' jkun inti ħobb pjaċir bil-kumpanija dak li jkun fiha xejn ħażin, però jekk ma toqgħodx attent tsipru hekk f'nassa. Mhux biss minħabba l-ħafna ħin li qiegħed u tinvesti fih, però jekk imbagħad il-kumpanija tkun kumpanija ħażina, tbagħti wkoll konsegwenzi għaliex l-influenza mbagħad tkun waħda ħażina. Anki tal-ħbieb, tal-kollegi, noqogħdu attenti, nassa oħra din. Hemm ukoll il-passatempi, il-hobbies, xi interess personali li inti jista' jkollok, il-kura esaġerata tad-dar, it-tindif u t-tisjir tad-dar, kura ta' karozza jew mutur jien naf ta' xi ħaġa hekk. Attenzjoni għal xi pett, jew annimal. Kemm tista' tkun nassa dik fissazzjoni u ħin u enerġija. Anka nsemmu wkoll pereżempju korsijiet ta' studju biex inti dejjem tavvanza u tikber, ukoll jistgħu jkunu nassa. Issa tifhmunix ħażin. Ta' hawnhekk ma rridux naġlu. Minix ngħid li dawn l-affarijiet li semmejt u l-affarijiet li ħansemmi hemm xi ħaġa ħażina
fihom infushom, all right? Jew li waħda minn dawn il-Kristjani jridu jevitawhom apposta kollox, Le, li qed ngħidu dan illi dawn li semmejt u li ħansemmu għandhom il-potenzjal. Jistgħu lilek ikunulek ta' nassa u jaqbduk fihom u ġarrab il-konsegwenzi kif ħanaraw il-qoddim. Ta' ġifieri din mhix lista ta' ħwejjeġ li rridu l-Kristjani rridu jevitaw ma' kosta kollox. Aħna differenti minn xulxin kif għadna, allura bħalma ukoll għadna fin-natura hemm nases għal tip ta' annimali anke aħna rridu noqogħdu attenti għax ċertu nases li jenna jorqtuna b'mod personali. Okay? Huma kollha affarijiet sbieħ li attirawna u nsibu ruħna involuti fihom mingħajr ma nindunaw. Alright, tibda b'intenzjoni tajba dik it-tattika dal-għadu, ma f'kemm li ngħidlek tinqabad. Nas oħra, speċjalment fi żmien li qed ngħixu fiha, hija t-teknoloġija l-aħwa. Teknoloġija. Faċilment ninqabdu f'din in-nassa. Għal darb'oħra x'inhi l-problema? Il-ħin moħli. Il-ħin moħli. Għajduli, kunu sinċira ma'kom infuskom. Kemm ħin taħli Facebook sejjerek. Kemm ħin taħli Instagram sejjerek. Twitter jew x'naf jien TikTok minn għandu TikTok. Kemm tqatta ħin għaliex? Tara xi ħaġa tqanqal fi kurzità u tmur xi ħaġa oħra li mbagħad tqanqal fi kurzità u tmur xi ħaġa oħra, xi ħaġa oħra, xi ħaġa oħra. F'kemm li ngħidlek sija satejn esaġerek ngħid għaddew satej u qastaf li għaddew satej. Insemmu YouTube. Ukoll attenti, tħall tara pritka imbagħad rajt is-suggestions jew ir-rakkomandazzjonijiet x'inhi u mort fuqha. Min hemmhekk mort għal xi ħaġa oħra, mort għal xi ħaġa. U l-istess il-ħin itir. U ħlejt ħinek. Ħlejt ħinek. Nerġa' ngħidilkom mhux neċessarjament għattara pornografija ta' jew xi ħaġa ħażina l ħares tal-liberani, ma mhux bil-fors, anki affarijiet tajbin. Però affarijiet bla sens jiġru lili. Kultant nafas kif tibni pool. Ora, mbagħad naġixxet nagħmel xi purtani kif nibni pool, għandi xorti weħħel musmar u ma nsibx il-fil, imma pum fuqha kif tibni pool. Mbagħad morra xi ħaġa oħra kif tuħsib jien. Mbagħad ngħid imma jien dawn ma jinteressawni. Imma l-kurzità. Id-dinja qabditni u ħlejt il-ħin. Okay? It-teknoloġija tista' tkun nassal ħafna minna, noqogħdu attenti, nsemmu t-televiżjoni. Għajdu li intom Netflix u xibka. Netflix għal xi ħut minnkom mhux nassa. Is-series maħsubin tajjeb għax min jagħmilhom għalija ġenju jien biex tara wieħed u mhux biżejjed trid tara x'ħajiġri. U tinqabad biex ma nsemmix l-imbarazz. Għax li tara series sura jekk jirnexxilek issib, all right. Ma ħafna mis-series huma imbarazz, laħu attenti. Nassa oħra u forsi xi wħud tkunu sorpriżi li tismawha hija l-abbondanza ta' materjal Kristjan fuq l-internet. Dan jinkludi mijiet ta' pritki, konferenzi, seminars, ħsibijiet, meditazzjonijiet fuq l-internet. Kultant, wieħed jixtieq illi ma jeżistux tal-affarijiet. Għax again, ċertu Kristjani niqsin mid-discerniment. Niqsin. U tant jidaħlu fihom materjal Kristjan li ħafna minnu jista' ma jkunx sew tajjeb, imbasta jaraw Christian, imbasta jaraw Bible, imbasta jaraw Jesus, pupraw għal-pritka semawha bla discerniment. Imbagħad tintaqa' magħhom jgħidulek minn fejn ġibta di. Inti tajt żgur ma smajtix minn hawn. Le, u di jemnuha. L-aħwa tifmunix ħażin issa dak li ħanajt. Ma għandkomx biżejjed materjal provdud minn dil-Knisja. Tifmunix ħażin, minix qed ngħid allura qatt ma tista' tfittex, li tisma' le mhux hekk qed ngħid. Però li kieku timlew il-ħin tagħkom bil-materjal u bil-pritki li għandkom fuq YouTube li għandkom bżonn terġgħu tismgħu ma x'jien għandi bżonn ukoll, naħseb jien ma jkollkomx l-ħin u laqqas ix-xewqa li toqgħodu tfittxu l-hemm u l-għar.
l-emmulaw. Allura, dil-kwantità ta' materjal Kristjan attenti għax jista' jkun ukoll ta' nassa għalikom. Insemmu d-dera l-apparenza fiżika, il-kura li inti tieħu tiegħek innifsek kura esaġerata. Mhux titraskura lek innifsek, il-persuna tiegħek però għal xi wħud id-dera tiegħek tista' tkun lek nassa. Insemmu x-xogħol, l-impjieg u l-karriera. Qalbna tinafas meta naraw ċertu Kristjani maqbudin f'din nassa. Ix-xogħol ħakimhom u m'għandhomx nerġa' ngħid ħin la talb, la servizz, la l-qadi, la ġili għall-familja tagħhom, x'nassa komuni din. Ix-xogħol, l-impjieg, il-karriera u forsi anke l-istudju għal xi wħud. Insemmu l-vaganzi, is-safar, weekend breaks, dawn nsemmuhom biss. Nerġa' ngħid, daw in-nases ikollhom xi ħaġa li tolqotna b'mod personali, tattirana, tħajjarna. Dik il-lixka partikolari li tappella għalik. Bħala individwu fis-ċirkostanza li tkun. Ħanedikom ħaġa oħra wkoll li tolqot in-nases kollha li semmejna u li ħansemmu. Normalment ma ninqabdux f'nassa f'kolb, hekk. Anki ħafna nases tal-annimali, l-annimal ma jinqabadx f'daqqa, hemm xi ħud iwa, imma oħrajn le. Jidħol, idur, ifittex, jersaq l-lixka mbagħad kif imissa, inqabad. Għadda l-ħin. Hekk ukoll aħna. Mhux neċessarjament daw in-nases jaqbduna f'kolb. Le, tibda b'intenzjoni tajba, tibda kollox taħt il-kontroll tiegħek, il-ħin tara biżżejjed anke x-xogħol kollox postu hekk tibda. Imma bil-mod ma tibqax hekk. Bil-mod tinqabad. Mela attenti ukoll għax l-istess jiġri lilna. Nibdew b'moderazzjoni, però mbagħad ninġarru mill-oġġett u nkunu maqbudin u nispiċċaw ħażin ħafna. L-aħħar nassa nistgħu nsemmu għax kemm hemm oħrajn hija l-għana jew ir-rikkezzi, il-ġid. Mhux bil-fors tkun miljonarju ta'. Imma li ma tkunx kuntent b'dak li għandek u dejjem għandek kilba l-aktar. Dejjem trid iktar. Ħatara kif tagħmel biex iġġib aktar rikkezzi, aktar għana. L-ewwel Timotju 6 naqraw hekk. Imma jekk għandna li kellu l-għatijiet, b'dawn ħan ikkuntentaw. Imma dawk li jridu jistanu jaqgħu f'tiġrib u nassa u f'ħafna leblibiet insensati u dannużi li jazzu lin-nies f'rovina u distruzzjoni. Mela l-aħwa, jeħtieġ nifqu inħobbu d-dinja li id-dinja trid taqbadna f'xi waħda min-nases tagħha. Tajjeb ngħidu wkoll illi kuntrarju għad-dinja tal-annimali fejn l-annimal biss jista' jinqabad f'nassa waħda, il-Kristjani jista' jinqabad f'aktar minn nassa waħda. Ġifieri għodu attenti, għaliex mhux neċessarjament inti maqbud jew ħadd inqabad f'nassa waħda, bħala Kristjan tista' tinqabad f'diversi nases fl-istess ħin. U meta jiġrilek hekk ħaġġarrab ħsara. Ħaġġarrab konsegwenzi mod speċjali fil-ħajja tiegħek. Danni serjissimi. Per eżempju, jekk int maqbud f'nassa l-mulej ħafna drabi ħajirtira l-preżenza komfortabbli tiegħu. L-Ispiritu Santu meta jarak moti lid-dinja ħajirtira l-preżenza tiegħu mill-ħajja tiegħek. Jibqa' imma iħallik. L-influenzi tiegħu jirtirhom. Huwa dannu serju li nġarbu meta aħna ningħataw lid-dinja. Pereżempju laqqas nibdew nkawdu barka fuq ix-xogħol tagħna, smieħ tat-talb. Ħafna drabi ma ngawdux dil-barka li kellna qabel ma nkunu maqbudin. Dannu ieħor komuni dan għal ħafna minna huwa ma nimaturawx spiritwalment. Intkom tafu għax spiss tisemgħuna lilna neżortawkom biex timmaturaw, vera jew le, biex tikbru bħala disċipli u tafu li biex titqazzu apparti mill-grazzja u ħidma tal-Alla fikom x'għandkom bżonn. Tinvestu il-ħin tagħkom fit-talb,
fil-qari tal-iskrittura, fl-attendenza u x-xirka, mhux veri hawnhekk li tikber mingħajr dawn kif għad m'intix ħad tikber. Imma jekk m'għandekx il-ħin għax il-ħin tiegħek jgħid x'imkien ieħor, allura m'intix ħad tagħmilhom u m'intix ħad immatura. Jekk l-enerġija tiegħek mitfuha x'imkien ieħor għax int maqbud f'xi nassa, mela allura m'intix ħad titfa' l-enerġija tiegħek la fit-talb, la fil-qari, la fl-istudju, la fix-xirka. U jekk ma tagħmilx hekk ħatibqa' ma timmaturax. M'intix ħassir ġgant spiritwali, imma tibqa' nanu spiritwali. Għaliex? Għaliex inti maqbud f'xi waħda min-nasses tad-dinja. Dan huwa dannu wieħed mid-danni serju komuni fina meta ninqabdu daw in-nasses. U nsemmu l-aħħar ukoll konsegwenza u dannu serju huwa li ħaniddajfu fl-impenn Kristjan tagħna. Tiftakru f'Dema fit-tieni Timotju għax naqraw hekk jikteb l-Apostlu Pawlu. Għax Dema billi ħabb id-dinja preżenti abbandunani u mar lejn Tessalonika. Dema beda tajjeb. Kumpan tal-Apostlu miegħu. X'ġara? Ħabb id-dinja u abbandonah. Hekk jiġri lilek. Ħobb id-dinja u ma tarax servizz. Ibqa' ċert li m'intix ħad tkun impenjat f'xi qadi, f'xi ministeru. Kemm nixtiequ aħna li naraw il-kull persuna dil-ġemma impenjata f'xi tip ta' ministeru. Imma mhux hekk. Għaliex? Raġuni minnhom għax maqbudin mid-dinja. U jekk kint maqbud mid-dinja, m'intix ħadd impenja ruħok, jew min jimpenja ruħu, jibda tajjeb, jinħataf u l-impenn tiegħu bħal Dema jaqa' jintilef. Dannu li nġarbu serju komuni ħafna. L-impenn tagħna jew ma jibdix, jew jekk jibda jieqaf. Mela tħobbux id-dinja għax hija dinja li trid taqbadkom f'xi waħda min-nasses tagħha. Il-ħames raġuni. Tħobbux id-dinja għaliex dak li toffrilek id-dinja mhux xejn meta mqabbel ma dak li joffrilek Alla. Ħadd qabbel dak li toffrilek id-dinja ma dak li joffrilek Alla. Ħadd ippreferih u tożżu aktar minn dak li kapaċi jagħtik Ġesu. Se timla ħajtek u qalbek b'dak li huwa temporali, transitorju li għaddi u twarrab dak il-barkiet spiritwali, eterni. Tagħmel sens. Tagħmel sens. Inħallilkom is-slim. Natikom is-slim tiegħi. Mhux bħalma tagħti d-dinja natikom jien. Ġesu irridna ngawdu s-slim li jagħtina hu. Mhux is-slim li tagħtina d-dinja. Ġesu jridna ingawdu l-ferħ u l-kuntentizza vera li jagħtina hu. U mhux nimlew ħajjitna bil-ferħ u l-kuntentizza li tipprovdilna d-dinja. Ġesu jrid titina fidi, jrid titina tama soda. Mhux nikolna t-tama u l-fidi li toffrilna d-dinja. Irridna nirċievu l-ispirtu li ġej minnu, mhux l-ispirtu tad-dinja. X'differenza hemm bejniethom naħwa. X'differenza hemm bejn dak li joffrilek Alla u dak li qed toffrilek id-dinja li inti tħobb. X'differenza hemm? Mela tħobbux id-dinja. U lanqas dak li toffri għaliex dak li toffri huwa inferjuri bil-wisq minn dak li joffrilek Ġesu li huwa superjuri wisq għal dak li toffrilek id-dinja. Is-sitt raġuni tħobbux id-dinja għaliex hija dinja li qed tgħaddi u tispiċċa. Ġwanni għajdinna u d-dinja qed tgħaddi u l-lebli bit tagħha wkoll. Alright, anka Pawlu fl-ewwel Korintin 7 jgħidilna għax il-forma ta' id-dinja preżenti qed tgħaddi l-hemm. Id-dinja bħal awsalla sabiħa, rajta u f'radda ta' salib ma diġen. Bħal mewġa illi titla wara ftit tinżel. Jekk int Kristjan, imissek tfittex dik il-belt stabbli u permanenti fis-smewwiet li tibqa'. Għaliex preferi tintrabat ma dak illi jgħaddi u
u jispiċċa tintrabat ma dak li ħajjittieħidlek. Għaliex tagħżelek u tirrifjuta illi tneħħih, tirrifjuta li titilqu u ma tintrabatx ma dak li ħajjibqa', ma dak li ma tista' qatt titlef. Għaliex tagħmel hekk ja ħasra? Għaliex id-dinja m'għandniex inħobbuha għaliex hija dinja li ħatgħaddi, hija dinja li ħatispiċċa. U s-seba' raġuni wkoll tħobbux id-dinja għaliex hija d-dinja mhijiex pajjiżna. Ebrej 13, vers 14 isemgħu. Għax hawn fid-dinja m'għandniex belt li tibqa', iżda qed infittxu dik li għad trid tiġi. L-aħwa aħna ċittadini tas-sema. Id-dar tal-Kristjan mhix hawn f'din id-dinja imma fis-sema. Hawn għaddejjin bħal pellegrini, di-dinja hija lukanda. Tkunux boloħ tniżlu l-eruq fil-lukanda, għax il-lukanda mhix darkom x'imkien ieħor. Mela tħobbux id-dinja. Alright? Għaliex id-dinja mhix pajjiżna, mhix pajjiżna. Jkun ġenn għall-Kristjan li jorbot qalbu ma' din-dinja, ma' din-lukanda u jinsa li d-dar tiegħu tinsab x'imkien ieħor. U finalment tħobbux id-dinja għaliex id-dinja u l-imħabba tad-dinja hija inkompatibbli mal-imħabba t'Alla. X'jiġifieri? Daw it-tnejn ma jmorrux flimkien. L-imħabba tad-dinja ma tmurx mal-imħabba t'Alla. Ma jaqblux flimkien, ma nistgħux inħobbu d-dinja u nħobbu lil Alla fl-istess ħin. Anke jekk int Kristjan serju serja, disċiplu serju, alright, jekk tinġibet lejn id-dinja, ħassiba diffiċli jekk mhux impossibbli li tħobb il-Alla kif suppost. Kif suppost. Għaliex? Għaliex l-interessi tiegħek ħajkunu maqsuma. Vera? Qalbek ħatkun diviża. Biċċa d-dinja u forsi biċċa kbira u li jifdal lill-Alla. Il-ħin tiegħek parti kbir minnu mod id-dinja u forsi li jifdal lill-Alla. Maqsum. Maqsum. Ġwanni għajdinnek, ara, jekk xi ħadd iħobb id-dinja jekk għattu attenti, jekk xi ħadd iħobb id-dinja l-imħabba tal-missier mhix fih. Issa tilkom fil-bidu li Ġwanni jikteb u juża termini estremi. Alright, dan huwa l-istil ta' Ġwanni. Alright, u hawnhekk waħda minnhom dina. Jiġifieri qablu xi wħud jikkonkludu mela jekk wieħed iħobb id-dinja mhux Kristjan, ma nistgħux nikkonkludu dil-ħaġa mill-kliem ta' Ġwanni għax nafu l-istil tiegħu huwa wieħed pjuttost estrem. Le. Ok, għandu ħabta jiddikjarhom hekk l-affarijiet. Li jrid jgħid imma Ġwanni huwa li jekk int Kristjan jista' jkun li qed tħobb id-dinja tant il-kapaċità tiegħek li tħobb il-Alla tonqoslok. Jew kważi tispiċċalek, dak li qed jgħid. Sintendi ta' jista' jfisser ukoll li jekk inti qed tħobb id-dinja u mogħti lid-dinja jista' jkun ukoll li inti m'intix Kristjan. Ħanajduha kif inhi, mhux bil-fors hekk. Mhux bil-fors hekk. Jista' jkun li int Kristjan u għamilt regress spiritwali. Waqajt lura. Inġbiet, inqbad. Mela, l-imħabba tad-dinja u koll l-imħabba t'Alla dik vera mhumiex kompatibbli. Ġabu wkoll jgħidilna ħaġa simili. Kapitlu 4, vers 4. Ma tafux illi l-ħbiberija tad-dinja hija għadwa t'Alla, għadwa t'Alla, għalhekk kull mela min jixtieq ikun ħabib tad-dinja jagħmel lilu nnifsu għadu t'Alla. Kliem sod, kliem ibes. L-aħwa tħobbux id-dinja għaliex l-imħabba tad-dinja u l-imħabba t'Alla ma jmorrux flimkien, mhumiex kompatibbli. Mela, tħobbux id-dinja għaliex Alla hekk jikmandana. Hija dinja li tobodna. Hija dinja li trid tiskoraġġina. Hija dinja li trid taqbadna f'xi waħda minna sess tagħha u tfixkilna milli ngħixu ħajja li toġob il-Alla. Tħobbux id-dinja għaliex dak li toffrilna huwa bil-wisq inferjuri ma dak li joffrilna Alla. Hija dinja li qed tgħaddi u tispiċċa u mhix pajjiżna. Tħobbux id-dinja x'l-imħabba tad-dinja u l-imħabba t'Alla ma jmorrux flimkien. U jekk inħobbu d-dinja l-kapaċità li nħobbu lill-Alla tonqsinna, jekk mhux ukoll
tintfilna. Mela tħobbuwix id-dinja, ifqu ħobbu d-dinja. Dan hu l-kmand l-aħwa, dan huwa kmand. U rridu nażlu, jew li nirrispondu għalih b'obbedjenza, jew li nibqgħu nirrispondu b'diżobbedjenza. Din hija l-għażla quddiem kull wieħed u waħda minnha. Hija deċiżjoni, all right? Int għandek il-kontroll tad-deċiżjoni tiegħek f'mument bħal dan. Tażel inti, jekk allura wkoll inti sibt ruħek attirat lejn id-dinja, inti tażel li le ma tinġibitx. Jekk tinsab maqbuda f'xi nassa, int għandek il-kontroll bil-grazzja tagħlla u bl-għajnuna tagħlla li toħroġ minna, li tinħeles minna. Din differenza oħra pożittiva minna sess fid-dinja naturali. La darba nqabad l-annimal hopeless, vera jew le, m'għandekx ċans, mhux hekk aħna. Jekk inqbad, jekk tinsab maqbuda f'xi nassa, hemm it-tama għalik. Għax bl-għajnuna tagħlla u bid-deċiżjoni tiegħek tista' tinħall, tista' tinħeles minn dik in-nassa, minn dawk in-nases. Din hija t-tama li aħna għandu ikonna. Għalhekk il-kmand ingħata l-aħwa, għax nistgħu nobduh. Minti tiddeċiedi, nobdih jew nibqa' ma nobdihx. L-aħwa l-Mulej Ġesu ma talabx biex il-missier joħroġna mid-dinja, vera, ma talabx hekk. Però talab, alright, biex iżommna mill-ħażin. Okay? Jiġifieri talab il-missier biex jipproteġina mill-ħażin. Irridu nkunu fid-dinja l-aħwa, imma d-dinja ma tridx tkun fina. L-istess bħalma l-bastiment irid ikun fl-ilma, imma gwajjek l-ilma jkun fil-bastiment. L-istess aħna. Ma ħniex nħobbu d-dinja u lanqas il-ħwejjeġ tad-dinja. Mela x'għandna nħobbu? X'għandna nħobbu? Ħobbu lill-Alla. Ħobbuh b'qalbkom kollha. Ħobbuh bis-saħħa tagħkom kollha. Ħobbuh b'moħħkom kollu. Ħobbuh bl-enerġija kollha tagħkom. Ħobbuh billi tiddedikaw il-ħin tagħkom, it-talenti tagħkom. Ħobbu dak li ħobbu. Obodu dak li jobodu. U Alla jobod did-dinja midimba. Kif spjegajnija, jobod did-dinja midimba taħt it-tmexxija ta' Satana. Mela allura inti tħobbx id-dinja u lanqas il-ħwejjeġ tad-dinja. Dan ma jfissirx li ma tistax tipposseddihom, però jfisser li ma tħallix lilhom jippossedu lilek. Amen.